L-awtoritajiet ta' saħħa konfermaw ma' Net News illi kienu b'kollox 8 sissa il-każi konfermati ta' hepatitis A dan wara l-istorja li żviluppat minn stabbiliment li bih l-ikel fħal-qormi. F'risposta għad-domandi ta' dan l-istazzjon kien konfermat ukoll illi l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u 8 każi huma kollha marbuta mal-istess cluster li huma assoċjat ma' dan l-istabbiliment. L-awtoritajiet ta' saħħa qalu li minħabba li l-istabbiliment huwa takeaway kien diffiċli biex jiġu individwati l-persuni kollha li konsmaw ikel minn dan il-post. Is-sintomi tal-hepatitis A normalment jiżviluppaw madwar 4 ġimgħat wara l-infezzjoni, għalkemm il-perjodu ta' inkubazzjoni jista' jvarja bejn 15 u 50 ġurnata. Il-hepatitis A tinfirex l-aktar mill-ippurgar ta' persuna infettata jew billi wieħed jikkonsma ikel jew ilma kontaminat jew ikollu kuntatt ma' persuna infettata. L-awtoritajiet appellaw dwar l-importanza tal-ħasil tal-idejn b'mod partikulari wara li wieħed juża it-toilet u qabel l-ikel. Il-kumpanija min-naħa tagħha kienet ikkonfermat illi ħaddiem instab illi kellu l-hepatitis A fl-4 ta' Lulju, iżda spjegat li l-impjegat kien sifer barra minn Malta qabel id-dijanjosi u li l-aħħar ġurnata tax-xogħol tiegħu kienet il-25 ta' Ġunju. Żiedet illi l-impjegat ma rritornax għax-xogħol qabel ma l-awtoritajiet tas-saħħa ikkonfermaw illi seta' jerġa' jibda jaħdem. L-istabbiliment qal ukoll li kif sar jaf bil-każ implementa immedjatament il-miżuri kollha meħtieġa skont il-gwida tal-awtoritajiet tas-saħħa.